Insemmilkom nilqakom għall-ewwel minn sensiela ta' programmi bl-isem One Week. Ta' kuljum aħna nirrapportaw dak li jkun ġara matul il-ġurnata fil-bulettin ewlieni tal-aħbarijiet. Imbagħad nirrapportaw l-aħbar malli tiġri fuq in-news portal one.com.mt. Però issa għandna programm illi jagħti ħarsa lejn dak illi jkun ġara ġimgħa sħiħa. Se nanalizzaw dak illi ġara. Ejja naraw però il-punti ewlenin ta' din il-ġimgħa. Fetħet is-sena skolastika, miljuni ta' euro investiti fi skejjel ġodda u iktar moderni. Jerġa' jaqbad id-dibattitu dwar vot 16 din id-darba fl-elezzjoni ġenerali. Il-Gvern l-ewwel b'konsultazzjoni u l-Oppożizzjoni tirreaġixxi b'mozzjoni. Wara l-azzjoni tal-awtoritajiet f'Manuel Island il-midi tajt li se tiftaħ l-aċċess. Quddiem Kastilja protesta ta' raġel dwar storbju f'San Ġiljan. Il-kawża tas-siġġijiet se tkun deċiża fis-7 ta' Novembru. Wara l-qorti Simon Busuttil ilmenta mill-preżenza min-naħa tal-Gvern. Il-Kunsill tal-Ministri approva b'saħħa nomina tal-Leo Brinca tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Malta tibqa' toħloq l-impjiegi, riżultati tajbin u miżuri ġodda. Se jkun hemm sistema ġdida kif wieħed jirreġistra. Hemmhekk rajna spunt ta' dak li sejrin niddiskutu f'din in-nofsija li jmiss. L-ewwel mistieden fl-ewwel programm tagħna huwa l-Prim Ministru Joseph Muscat. Insellimlek. Nsellimlek Janice u l-telespettaturi kollha. Grazzi tal-li sibt il-ħin u qiegħed hawnhekk magħna. Ejja nibdew billi nitkellmu fuq tema importanti ħafna l-bosta ġenituri propju għaliex din il-ġimgħa rajna il-bidu ta' sena skolastika. Għandek aktar minn 56,000 student, aktar minn 100,000 edukatur li marru lura fil-bankiet tal-iskola. L-erba inti żort l-Emcast. Hemmhekk laqatni ħafna il-fatt li inti tkellim dwar l-opportunitajiet illi se jkun hemm għal dawn l-istudenti li wkoll jikkollaboraw flimkien ma' Crane Currency. L-ewwel domanda tiegħi se tkun x'tip ta' opportunitajiet fil-verità se jinħolqu. L-ewwel nett naħseb iridu nawguraw l-istudenti f'din l-ewwel ġimgħa. Jien bħala ġenitur nhar il-ħatfla għaxija kien hemm eċitament iktar mis-soltu. Id-dar tfal qamu ħadd pjaċir ħafna x'qamu fil-ħin l-għada fil-ħodu wara sajf ikunu mdorrin jorqdu forsi dik is-sija aktar. Ħadd pjaċir ukoll mir-rapporti li matul l-ewwel ġurnata traffiku mexa b'mod diligenti ħafna. Naħseb kien hemm naqra l-axkar it-tlieta ma mbagħad is-sitwazzjoni reġgħet bdiet tirremedja ruħha, xorta tfadal ħafna xi jsir. Nieħu pjaċir nara li fetħu skejjel ġodda, il-Gvern ta' qabel kien jgħid niftħu skola ġdida kull sena, dis-sena ftaħna 2 ġodda mingħajr ħafna daq ta' trombi b'mod li it-tfal u l-ġenituri li qegħdin jattendu dawn l-iskejjel japprezzaw u anke rranġajna skejjel biex ngħidu hekk qodma jew l-iskejjel l-antiki. Mort l-Emcast u mal-Emcast l-iktar kien hemm żewġ affarijiet li ħadd pjaċir nara u nisma'. L-ewwel nett il-nies tal-Emcast qaluli li llum il-ġurnata pratikament ftit aktar minn nofs tal-istudenti kollha li jispiċċaw is-sekondarja qegħdin jmorru l-Emcast. Jiġifieri sar punt b'saħħtu ta' għażla l-Emcast fetħu l-Gvern ta' qabel xi ħaġa li nirrikonoxxiha bħala pass għaqli. Dan il-Gvern qed jikkompli jiżviluppa l-Emcast bħala campus. Iktar minn nofs istudenti qegħdin jmorru hemmhekk. 14% ta' dawk l-istudenti li jkomplu għaddejjem kors kienu tfal li kellhom xi tip ta' bżonn ta' xi tip ta' ripetizzjoni ta' xi tip ta' għajnuna li kienet punt li oġobni li nirrimarka li turi l-pathways differenti għas-suċċess fl-edukazzjoni. U il-punt li rrid tinqajjem mal-tmexxija tal-Emcast huwa kif qegħdin joperaw mal-qasam tal-industrija. Din il-ġimgħa l-oħra l-ġimgħa ta' qabel mhux biss nisimgħu dwar illi f'Malta għandna qatt li huwa baxx ħafna li hawn ħafna xogħol avolja jridu ntejbu l-kwalità tax-xogħol, imma kellna lill-employers jgħidulna nismamlu ilna aktar faċli illi nimpjegaw lil barranin. Jien dik mhijiex l-għażla ewlenija tiegħi, jien nixtieq li l-jobs li qegħdin noħolqu joħduhom il-Maltin, mhux bażi ta' xejn m'għandi xejn kontra l-barranin, imma nixtieq li l-opportunitajiet l-ewwel joħduhom il-Maltin. Ejja nitkellmu dwar dal-employer partikolari għaliex kien hemm aċċenn ħafna fuq u bir-raġun għaliex dawn tħabbar l-investiment il-ġimgħa ta' qabel. Però issa permezz dan l-investiment, dawn l-istudenti tal-Emcast, kif se jkunu qegħdin jibbenefikaw għax issemmew b'mod partikolari? Dik waħda mill-affarijiet li tkellimna ta' kont fl-Istati Uniti ġimagħtejn ilu ħabbarna dal-investiment ta' 100 miljun bi 300 post tax-xogħol ġdid. Il-punt ewlieni huwa isma'
Issa tridu tgħinuna biex insibuhom dawn in-nies. Jien nemmen li ħajsibuhom. Dak l-inkwiet ewlieni li hemm bħalissa huwa li joħduhom mingħand employers oħra li joperaw fil-qasam tal-printing u dawn l-employers jispiċċaw bi problema m'għandhomx nies biex jaħdmu. Allura dak li rridu nagħmlu kemm ma' Crane li kellhom din il-ġimgħa diskussjonijiet mal-MCAS, kif ukoll mal-operaturi l-oħra fis-settur mad-Delaru ma' operaturi oħra Maltin, noħolqu iktar taħriġ fil-qasam tal-printing. Mhuwiex qasam faċli, imma dak li rrid iwassal hawnhekk bħala punt huwa li f'dan il-qasam ħajkun hemm futur, jeżisti futur, għax minn sitwazzjoni fejn kellna kumpanija Delaru li setet telqet mill-pajjiż setet għalqet għejnija lid-Delaru, għejnija f'dak kollu li talbet, irnexxina li jibqgħu Malta qed jiddiversifikaw fil-qasam tal-istampar tal-passaporti u fl-istess ħin ġibna lil kumpanija mill-Istati Uniti illi mhux biss qed tieħu ħaddiema li jistgħu jitneħħew mid-Delaru u tneħħija ta' ħaddiema ma kienx xi ħaġa illi kienet eċċezzjonali f'dawn il-ġimgħat. Imma jidħlu għal postijiet tax-xogħol ġodda. Il-kritika kienet dik illi Crane Currency inħolqot jew nġibet hawn Malta, dal-investiment nġib hawn Malta sabiex jagħmel tajjeb speċjal dawk il-ħaddiema li tneħħew mid-Delaru. Kritika stupida fil-fema tiegħi għax meta qed id-denim ma ġabu l-ebda kumpanija oħra biex tieħu dawk il-ħaddiema. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn id-Delaru qed iżomm il-ħaddiema kollha possibbli, sitwazzjoni ta' voluntary retirement, m'hemmx sitwazzjoni oħra ta' tkeċċijiet. Imma over and above in-nies li jistgħu jitilqu mid-Delaru ħajinħolqu postijiet ta' xogħol ġodda u ħajkun hemm net beneficial effect, jiġifieri dan mhux ħajitkaċċew 300 ħaddiem u jinġu impjegati post ieħor le. Imma sitwazzjoni fejn ħajinħolqu postijiet ta' xogħol ġodda. Kien hemm kritika oħra jekk tippermetti imbagħad immorru għal suġġetti oħra x'il-ħin huwa verament limitat. Kien hemm kritika oħra illi spikkat fejn jidħol dan l-investiment brabta mal-Chief of Staff tiegħek. Kien hemm dik it-tip ta' kritika wkoll. Keith Kembri huwa l-bniedem li meta jkollna l-investimenti huwa l-bniedem li jippuxxa l-qoddim, negozjati saru mill-Monta Enterprise, jippuxxa l-qoddim biex l-affarijiet li nkunu ftemna isiru fis-seħħ. Jidher li l-Partit Nazzjonalista ma tantx jaħmel din l-affarijiet li għandna persuni li mhux biss jipparlaw imma jimplementaw l-affarijiet mhux veru xejn li għandu l-ebda tip ta' konflitt ta' interess u diġà spjegaħ. Jien nidħak Simon Buzutti li jiftaħar lin-negozja biex Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Sa fenna fien ħafna kuntratti jagħti pariri lin-nies dwar Malta u l-Unjoni Ewropea u naħseb għamel użu minn persuni li ltaqa' magħhom waqt in-negozjati ħadd qatt ma qallu li kellu konflitt ta' interess. La dak li jagħmel jaħseb li jagħmlu għal ġid ta' pajjiżna u jien nagħtih ovvjament nemmen illi kien qiegħed jemmen li dak li qiegħed jagħmlu għal ġid ta' pajjiżna u nieqaf hemmhekk bl-istess mod illi ċert illi Keith Kembri qed jagħmel dak li u fadal aktar xiġi biex ikkonna u nuru kif bil-fatti nagħmlu l-affarijiet tal-ġid ta' pajjiżna. Semmejt illum ukoll fuq suġġett differenti, però li wkoll jitratta u jaffettwa b'mod sieħ l-ekonomija ta' pajjiżna, illum tkellimt inti fuq l-Air Malta. U hawnhekk fuq l-Air Malta inti għad li se tibqa' tesploraw alternattivi għall-Italja f'każ li n-negozjati ma jmurux kif nixtiequ. Id-domanda tiegħi għalfejn qed jingħad dan? Le, qiegħed ngħid dan kollu l-ewwel nett jiġu espressi dubji dwar il-diskussjonijiet li hemm. Aħna nibdew mill-ewwel ħaġa. Aħna diskussjonijiet bħal dawn, peress anke li l-Italja hija listed company u kollox, aħna kellna noħorġu fid-der li ngħidu li hemm dawn id-diskussjonijiet. Hemm MOU bla rabta imma li jsiru dawn id-diskussjonijiet. Jien meta nidħol għad-diskussjoni hekk ma'allem hekk ġibna mhux biss l-interess imma ġibna l-investiment Ċiniż, hekk ġibna l-investiment mill-Azerbajġan, hekk ġibna l-investiment mill-Ġordan, hekk ġibna l-investiment mill-Amerika. Jien ma npoġġix bil-qiegħda u ngħid iva għal kollox, jien npoġġi bil-qiegħda u nqabbel fejn jaqbel lill-pajjiż. Jekk naraw li s-sitwazzjoni hija waħda li ma jaqbilx lill-pajjiżna minħabba ċertu s'issa għadna maħniex sodisfatti dak li qed jiġri. Liema punti m'hemmx sodisfatti li hemm biżżejjed li nistgħu nigwadanjaw aħna bħala pajjiż. L-Air Malta hija asset importanti għal pajjiżna u jilli qed illum lill-lukandira u r-ristorantiera qed we're ready to pull the plug. Jiġifieri jekk naraw illi mala l-Italja u mal-Etihad mhux ħanaslu fejn irridu naslu, aħna m'għandna obbligazzjonijiet li ħadd we pull back, we pull the plug u naraw x'diskussjonijiet oħra jistgħu jsiru. Klim ta' kawzjoni biex forsi wieħed ma jollix l-aspettattivi. Huwa klim ta' realiżmu li jien qed mill-ewwel ġurnata jekk tara dakinhar stess.
illi kienet ħabbar dan kollu kelli diskussjoni taħt it-tinda barra Pjazza Kastilja in the run-up tal-ewwel ta' Mejju. U qed dakinhar stess aħna nqablu fejn jaqblilna. Bħalissa mhux qed nara li jaqblilna, jekk nibqa' nara li s-sitwazzjoni hija f'din il-linja, nitkellmu mal-Italja which mutual consent we pull the plug. Jekk naraw li jaqblilna ikun nimxu l-qoddim. Jilli semmejtu li qed lill-Lukandira qedtilhom li qed nieħu nota tal-punt li qed jgħidu li għandu jkun hemm investiment Malti. M'hemm xejn li aħna kontri f'dan kollu biex ikollok investiment Malti trid tnaddaf il-kumpanija, trid tirranġa l-kumpanija. Ma tistax toħroġ kif kien qal il-kap tal-Oppożizzjoni għal beħ shares kumpanija li qiegħda fis-sitwazzjoni li qiegħda llum l-Air Malta. Dik tkun illegali u aħna dik ma nistgħux nagħmluha. Aħna ma neskludux investiment ieħor, ma neskludux investiment Malti, ma neskludux investiment barrani ieħor, imma li lim il-kwistjoni ta' investiment naħseb dak li uħut minn nies mhux qegħdin jifhmu din mhix kwistjoni titfa' il-flus fil-kumpanija, forsi il-flus l-inqas problema f'dil kwistjoni kollha. Hija kwistjoni jkollok imsieħeb strateġiku. Ġifieri jekk ikun hemm Maltin, jekk ikun hemm barranin, minn dak li rajt mill-qassam tal-avjazzjoni llum il-ġurnata, tant kemm hija cutthroat competition, tant kemm il-kompetizzjoni hija ħarxa minn ġurnata l-oħra. Tal-barran ieħor identifikajt? Le, mhux qegħdin m'hemmx kwistjonijiet ta' identifikazzjoni, qed ngħid bħala punti ta' prinċipju. Irid ikollok imsieħeb strateġiku. Irid ikollok imsieħeb strateġiku biex jagħtik aċċess għal negozjati meta tiġi biex tikri l-ajruplani, jagħtik aċċess għal saħħa meta tiġi biex teħħeġġja fuq il-fuel. Aħna l-Air Malta lina hija kbira, hija essenzjali. Jekk inħarsu madwarna, aħna l-Air Malta għandha inqas minn 10 ajruplani fil-fatt illum il-ġurnata. Jekk jmorru kumpaniji żgħar oħra tal-avjazzjoni fl-Ewropa, jmorru għandhom 25-30 ajruplan. Dawk jistgħu jġibu d-deal mod. Aħna bħala Air Malta nistgħu nġibu deal ferm u ferm inqas. Allura għandek bżonn ċertu saħħa biex inti tġib deal aħjar. Jien kif nista' nikkompeti ma rridx insemmi ismijiet ma' kumpanija li għandha 200 ajruplan li tista' jġiblek deal tajjeb ħafna fuq il-fuel, deal tajjeb ħafna fuq l-ajruplan u jien irrid nikkompeti magħha fuq l-istess rotot. Ħanibda b'isvantaġġ, jien irrid nibda biex meta qiegħed ninnegozja jekk jista' jkun fuq l-istess livell. U anke għandek affarijiet oħra, pereżempju l-investiment fuq il-qasam tal-IT. Dawn huma affarijiet li meta llum il-ġurnata meta inti tibbukkja online, mhumiex sistemi li jiswew eluf jew mijiet ta' eluf, huma sistemi li jiswew miljuni ta' euro u naħseb li għalhekk barra kwestjoni ta' investiment hija kruċjali li jkun ta' min ikun investiment hemm bżonn imsieħeb strateġiku. Ejja nifqu hemm fuq l-Air Malta. Inti semmejt aċċenn ukoll għal mezziħor ta' trasport. Din id-darba semmejt inti t-traffiku li qed ikun hemm fit-toroq Maltin u Għawċin. Bdiet l-iskola żdiet it-traffiku f'ċertu postijiet ta' Malta u Għawdex. Intom kuntenti bil-livell ta' dixxilpina illi qiegħed ikun hemm fit-toroq? Kuntent ma tkun qatt. Mhux ħanaqbad nwaħħal fin-nies l-ewwel net. Il-gvern għandu ċertu responsabiltajiet u għandu ċertu deċiżjonijiet. Tiskanta l-affarijiet kif juruk mal-ewwel. Pereżempju, jien kont inkwetat ħafna illi kif ħajibdew ix-xogħlijiet fil-Regional Road kif ħajnħoloq aktar traffiku. Kif neħet ir-roundabout minn Regional Road, traffiku mex aħjar. Li turik li allura kien hemm blockage veru f'dik is-sitwazzjoni. Jista' jibqek li għax issa jrid isiru xogħlijiet oħra, ġifieri ħajkun hemm ċertu sitwazzjonijiet oħra illi jinħolqu. Kenna min-naħa tas-Sawt jkun hemm nies li jgħiduli kif għalaqtu id-dokk li minnu kienu qegħdin jgħaddu n-nies. Għaliex għax ħajibdew ċertu xogħlijiet li jsiru hemm ġew u jien ma nistax bil-regoli ta' sigurtà inħallu aċċess għal post li huwa construction site għax jista' jkun hemm ċertu inċidenti. Ma lil mill-infrastruttura, l-imġiba tan-nies fit-toroq. Ħana salalja, ġifieri hemm ċertu affarijiet li l-gvern għandu responsabilità tagħhom mhux ħajfarfar fuqhom meta jkun hemm iktar pulizija u iktar wardens fit-toroq wieħed jinduna li l-affarijiet jimxu aħjar. Min-naħa l-oħra hemm ċertu nuqqas ta' dixxilpina li jinkommess li nkunu qegħdin nindirizzaw. Il-Ministru tal-Ġustizzja kellna diskussjoni fil-Kabinett, għamel ċertu proposti, ħanoħorġu dawn il-proposti għad-diskussjoni dal-waqt, mhix ħadkun diskussjoni ta' xhur twal. X'tip ta' proposti? Ħadkun l-ewwel nett. Jiena għalija naħseb li għandna tolleranza kbira wisq f'dak li għandu x'jaqsam ma' xorb. Jiġifieri meta itqabbel il-livell tal-alkohol li huwa permessibbli meta tagħmel il-breathalyzer hawn Malta,
Għaw Malta qegħdin fl-ola livell fl-imkien mar Ingilterra. Ramulti għola, qed nitkellmu fuqhom. Mhux kwestjoni ta' multi, tal-tolleranza inqas. Mela jien jista' jkun mela aħna l-unika pajjiż jekk ninser żball illi tagħmel x'tagħmel inti s-suq x'qed is-suq. Għandek l-istess livell ta' alkohol li huwa permissibbli. Dak aħna nemmnu li trid tinbidel. U dak li ħanipproponu għal diskussjoni hija l-ewwel nett li jkun hemm ammont inqas ta' alkohol li huwa permissibbli għal kulħadd. Ammont jerġa' inqas għal persuni li huma għadhom iġibu l-liċenzja. Trid tirresponsabilizza. Karozza mhix toj. Mhux permezz ta' multi, allura kif ma nispjegalek kif ħanqasmu iktar. Il-fatt mbagħad illi ikun hemm ammont inqas għal persuni jisuqu trakkijiet, jisaqqu vetturi kummerċjali, u ngħidu xejn tolleranza ta' alkohol għal min qed jisuq karozza tal-linja minibbass qed jisuq nies oħra. Inti hemmhekk m'intix qed issuq lilek innifsek biss, qed issuq nies oħra. Aħna sallum il-ġurnata hekk bniedem jisuqx mini minor kif kelli jien għal rasu u jekk weġġa aktar xweġġaw. Jew jekk issuq xi tfal għall-iskola kkunsidrat l-istess, mhux aċċettabbli aktar. Mhijiex biss kwistjoni ta' multi. Hija kwistjoni ta' nfurzar u naħseb li l-mill-liġijiet kollha li nistgħu nagħmlu ħandaħlu sistemi ġodda ta' kif jistgħu jiġu nfurzati li inti jekk nisser żball ittellaw il-qorti persuni li fuq alkohol xi 60 ruħ f'sena. Ma naħsibx li huwa realistika. Fuq alkohol biss ħanifukaw it-traffiku ta' filgħodu. Le, naf li mhux relatat imma ħafna mill-inċidenti sfortunatament gravi u traġiċi li jkollna ġejjin minn ċertu ksuħat minn alkohol, sfortunatament ġejjin ukoll minn droga li m'għandniex ċertu mezzi sallum il-ġurnata sabiex nabduwa. Jien naf li għal ċertu nies dan jinsema bħala diskors aħraġ, ma naħseb il-ġurnata li jingiriflek xi ħadd li jweġġalek xi ħadd li jmutlek xi ħadd mill-familja u mbagħad hemmhekk li noqogħdu nikbu ngħidu hemm bżonn iktar dixxilpina ma ħansolbu xejn. Jien nemmen li dan il-gvern għandu jkollu rieda politika u għandna rieda politika li nieħdu dal-passi. Rieda politika wkoll donnu hemm sabiex tinbidel xi ftit is-sitwazzjoni fejn jidħlu iż-żgħażagħ b'mod partikolari id-dritt illi iż-żgħażagħ jivvutaw ta' 16-il sena. Inti ilek ħafna tajt biss. Kont ktibt artiklu xi 10 snin ilu. Eżattament. Allura domanda tiġi waħedha għalfejn m'għandhomx dritt jivvotaw. Allura jekk inti ddikjarajt li temmen Ejja nibdew ħaġa. Fil-programm elettorali tal-Partit Laburista għedna li nemnu li żgħażagħ bħala l-ewwel pass u hekk hemm miktub. Jingħataw id-dritt li jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u mbagħad jiġu eżaminati passi oħra. Il-Gvern dan li qed jagħmel illi ta' id-dritt diġà fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li għaddew ivvotaw iż-żgħażagħ ta' 16-il sena u ħsib tagħna dejjem kien issa nimxu pass ieħor bl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, pass ieħor bl-elezzjoni ġenerali. Reġgħet għamed din id-diskussjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni tħakt ngħid il-verità, ħareġ xejn għax jien għamilt mozzjoni biex dawn jingħataw dal-persuni jingħataw dritt tal-vot issa f'din l-elezzjoni ġenerali u jien tħakt għax safenna fien kiteb żewġ manifesti elettorali fit-tix fihom fl-ebda wieħed minnhom għandu miktub li jagħti dritt tal-vot lil persuni ta' 16-il sena. Allura nemmen li din mhux xi ħaġa li jemmen fiha, ma xi ħaġa xra seksi dak il-ħin u għal forsi nirkeb fuq dan il-karru. Aħna min-naħa tagħna jien irid nirrispetta l-mandat, jien nemmen fiha u ħanippuxxa l qudiem. Hemm xi diskuti m'għandix mandat elettorali, mela sewwa. Meta hekk ikun hemm kwistjoni li għandha x'taqsam ma' jinnaf IVF jew il-morning after. Kulħadd irid konsultazzjoni kollha xejlek m'għandekx mandat elettorali. Mbagħad xi ħaġa bħal din hekk għax fett lilna nagħmlu mandat naqbdu nimplementaw. Hawnhekk ħanieħu daqsxejn spunt biex infakkar li l-telespettaturi jistgħu jidħlu fuq one.com.mt hemmhekk għandna poll fejn qed nistaqsu lin-nies hemm barra propju x'jaħsbu minn din il-kwistjoni. Having said that, meta kont ktibt tal-ewwel darba biżi biljon għala kontrija. Meta bdejna biex nimplementaw kien hemm ħafna nies kontra, ma naħsibx hija kwestjoni li noqogħdu nistennew in-nies jiġu favur. Hija kwestjoni li niddiskutu mbagħad tittieħed deċiżjoni. Jien il-pożizzjoni tiegħi hija favur. Mela, ejja naraw klipp ta' mara partikolari li ntqajna magħha fuq Manuel Island. Ejja naraw, mbagħad niddiskutu. Sinjura li xidina hawnhekk tipprotestaw. Għax aħna Gżirjani għandna dritt ikollna nitlu ġo pajjiżna u mhux pajjiżna l-ewwel kien tal-Ingliżi mbagħad tagħna u issa ħadd midi mis-sewu.
Dik kienet sinjura li ntqajna magħha waqt li dawn in-nies residenti tal-Gżira naqdu flimkien ma' ambjentalisti biex marru Manuel Island u rajna x'għamlu fatti daħlu f'Manuel Island u issa se jittieħdu passi sabiex ikun hemm aċċess lill pubbliku f'dan il-post. Imma allura kien hemm bżonn illi jittieħdu dawn il-passi pjuttost drastiċi li jmorru l-ambjentalisti, li jmorru s-sindku. Jien naħseb is-soċjetà ċivili għandha dan ir-rwol illum il-ġurnata li ħajkompli jikber li tqajjem il-kuxjenza dwar issues partikolari li jkun hemm fil-pajjiż. Jien naħseb ħafna nies kienu tal-impressjoni li il-kuntratt ta' Manuel Island jagħti id-dritt għall-eluq. Fil-fatt jien meta qamet il-kwestjoni tlabt il-Ministru tal-Ġustizzja biex flimkien mal-Avukat Ġenerali jagħmlu li analiżi tal-kuntratt. Ma l-gvern ma kellux ikun proattiv fuq għadim milli jirreaġixxi għal dak li għamlu l-ambjentalisti. Il-gvern kellu jkun proattiv 15-il sen ilu. Meta kien ingħalaq l-aċċess, jiġifieri jilli joħroġ Simon Buzutti li jgħid in-nies kellhom raġun. Mela fejn kienu? Għax ma għamilx hekk. Għax ma għamilx hekk Francis Zamiddimek li qal li draftjaw il-kuntratt. Sa fenna fin dal-kuntratt kien sar 15-16 sena ilu. Minn 15-16 sena ilu ħadd ma tkellem ħlif ċertu residenti kienu jipprotestaw minn żmien għal ieħor il-gvern qatt ma tom raġun. Għall-ewwel darba ir-residenti tkellmu, il-gvern eżamina l-affarijiet u aġixxejna li nara ta' insult huwa li l-oppożizzjoni, il-kap tal-oppożizzjoni attakka lis-sindku tal-Gżira Konrad Borċman xej jattribwilu xi punti ulterjuri. Aħna pros business kemm trid. Imma u jill-ewwel wieħed irrid nitkellem man negozju, irrid li l-negozju jisib il-bibin miftuħin, imma hemm ir-regoli. Dak huwa l-mod ta' kif aġixxejna fuq il-kwistjoni tal-Freeport, fuq il-kwistjoni ta' Palumbo, fuq il-kwistjoni tal-Fish Farm, fuq il-kwistjoni ta' Manuel Island. Qed nuru ċar, jiġifieri hemm regoli, dawk ir-regoli trid timxi magħhom. Nimmaġina l-istess prinċipju seħħet ukoll fil-każ ta' Villa Rosa fil-waqt li nitlob il-reġija jitfgħu il-filmat ta' ċertu żagħżugħ bl-isem ta' din li din il-ġimgħa verament spikka jiena se nsaqsi l-Prim Ministru meta dan iż-żagħżugħ. Daħaltu Kastilja, x'qallek u x'għedlu inti? Il-kwistjoni hemmhekk mingħajr ma nidħol fid-dettall tal-każ jiena għalija hija kwistjoni ta' implementazzjoni. Hija kwistjoni ta' implementazzjoni, il-pulizija u dan naħseb ġie spjegat mhijiex kwistjoni ta' xi tip ta' nuqqas tal-pulizija. Il-pulizija jistgħu jieħdu azzjoni biex jiġi revokat permess jew inkella jiġri xi ħaġa jekk jinstab persuna ħati l-ewwel darba mbagħad ikun hemm it-tieni każ. Il-pulizija tellaw il-persuni in kwistjoni il-qorti fuq żewġ każijiet, hemm każ li kellu jinstema f'Ottubru, każ ieħor li kellu jinstema f'Diċembru, il-pulizija talbu biex jiġu kif naqbad ngħid antiċipati għal aktar il-qudiem. Bħala gvern aħna ma nistgħux naqbdu nneħħu permess, ma nistgħux naqbdu ma tagħtinix il-liġi li nagħmlu dan għax din hija saltna ta' dritt mhijiex saltna għax il-Prim Ministru fettillu hekk jew għax xi ħaġa protesta taqbad u tieħu l-azzjonijiet. Li hu żgur li hija kwistjoni ta' implementazzjoni u fil-fema tiegħi hija kwistjoni wkoll ta' regoli ċari li sfortunatament ma jeżistux f'dan il-pajjiż illi jiddependu ħafna fuq il-pulizija u jien naf li għaddejjin diskussjonijiet anke interni fih dan il-gvern dwar sistemi li jintużaw f'pajjiżi oħra dwar li jkejlu l-is tal-mużika u li pereżempju jekk stabiliment jolli l-mużika aktar minn l-ammont li huwa previst fil-liċenzja jinqatalu d-dawl dak il-ħin, pereżempju, kif jiġri f'ċertu postijiet oħra. Biss naħseb li huwa interessanti għalija huwa illi dawn l-inħawi ta' paċe bil-master plan li hemm ħanatu ħafna aċċess lill pubbliku, ħajkun l-ewwel pjan konkret għal żona urbana illi tagħti lura lill pubbliku tagħti ċans lill-investituri u mhux kwistjoni ta' permess wara l-ieħor, imma li kulħadd jaf x'jista' jibni, x'jista' jiżviluppa, l-investitur jieħu ir-return on investment tiegħu, il-pubbliku jieħu dak li għandu jieħu. U jkollna infrastruttura li totta l-pajjiż għax u li jikkontribwixxu għalija l-investituri. Il-fatt li jkollna tunnel minn fejn jgħaddu l-karozzi kif ħajdem il-parking, il-ġbir taż-żibel u di pereżempju jina li impressjonatni, skużajet intawal, impressjonatni, imma impressjonatni, ħantawal naqrima fuq din, impressjonatni ħafna l-istatistika li ħarġet, illi fawissu kenna 257,000 turist. All right? Mux ħanqot ngħid għax rekord, il-Ministru tat-Turiżmu jieħu pjaċir jgħidha u għandu raġun. Jien iktar impressjonatni qed mela
f'pajjiżna qisu kiber bin-nofs daqqa waħda. Aħna qegħdin 450,000 ruħ inqarbu il-500,000 more or less. F'daqqa waħda mela f'Awwissu mhux veru konna 450,000 ruħ. F'Awwissu konna kważi 700,000 ruħ. L-infrastruttura tagħna tiflaħ għal dan nies kollha. Jien ngħid qatt ma ħsibna bħala pajjiż għall-infrastruttura ta' dranaġġ tat-toroq tal-waste management illi tikkejterja mhux għal 400,000 ruħ. Naħsbu issa permezz tal-pjan għal-paċi. Dak huwa għal-futur. Per eżempju. Ok, mela, u spikkat ukoll din il-ġimgħa b'mod partikolari ċertu attitudni. Hawnhekk qed nitkellem fuq l-attitudni ta' nies fiħdan il-Partit Nazzjonalista, rajna din ċertu attitudni barra il-qorti wara li reġa' kompla jinstema' il-każ tas-siġġijiet fejn kellek il-kap tal-Oppożizzjoni il-menta dwar il-preżenza ta' ċertu ministri u nies fil-kabinet illi kienu hemmhekk u mbagħad hemm tip ta' attitudni oħra, attitudni li forsi tinkwita lin-nies rigward l-ammont ta' ħsara li forsi qed issir l-reputazzjoni ta' pajjiżna lejliet presidenza. Il-kummenti tiegħek fuq din it-tip ta' attitudni? Ħanibdielek mill-aħħar waħda. Il-fatt il-bieraħ Leo Brincat għadda b'mod unanimu mill-Kunsill tal-Ministri. Hemm għadda wkoll mill-kumitat li jiskrutinizzaħ. Weħel fl-unika post fejn setgħu jwaħħluh il-membri tal-Partit Nazzjonalista. Qed jippruvaw jantagonizzaw ċertu partijiet tal-Parlament Ewropew kontri għax ma jistgħux iġerħuha li dan il-gvern għandu fidejh it-tmexxija tal-Presidenza, l-ewwel Presidenza li ħajkollha Malta bil-Presidenza li ħsara waqt il-Presidenza. U tfisser jien ma noqgħodx ngħid għax qed tagħmlu ħsara lill-pajjiż, jagħmlu huma. In-nies jiġġudikawhom, naħseb in-nies għandhom għajnejhom f'wiċċhom, aħna nibqgħu għaddejn il-qudiem jien nistenna li jkun hemm min jikkritikani fl-istituzzjonijiet Ewropej kif nistenna li jkun hemm li għandi ħbieb fl-istituzzjonijiet Ewropej. Ma naħsibx li Simon Busutti li jaħseb li hu biss għandu l-ħbieb fl-istituzzjonijiet Ewropej li jgħiduli xi qed jiġri, jgħiduli min qed jippesfes widnejn. Jien sodisfatt ħafna li l-Kummissjoni Ewropea meta saret lilna dak it-trewwieħ kollu fuq il-kwistjoni ta' ċittadinanza b'investiment, poġġejna bil-qiegħda mal-Kummissjoni Ewropea, ma' kummissarju min-naħa tal-IPP u wasalna magħha biex xibna soluzzjoni fuq iċ-ċittadinanza b'investiment. Meta kien din il-kwistjoni tal-Leo Brincat, poġġejna bil-qiegħda u l-membri l-oħra, l-gvernijiet l-oħra kollha qablu magħna b'mod unanimu. Dwar il-kwistjoni tal-qorti, jinsafenna fien fil-seduti kollha ta' qabel, Simon Busutti u t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kienu preżenti għal dawk is-seduti. Jekk jimma qatt ma rajt xi liġi f'dan il-pajjiż li tgħidlek Simon Busutti li jista' jmur il-qorti kif kien hemmhekk id-darba l-oħra, imma jekk tkun membru tal-gvern ma tistax tmur il-qorti, jekk tkun membru tal-Partit Laburista ma tistax tmur il-qorti. Hija fil-verità pwerili kien jisu tarbija li waqatlu l-gażaża u qed jikpjax waqatlu l-gażaża. Kienet pwerili fil-fema tiegħi. Biex nikkonkludu, statistika pożittiva ħafna din il-ġimgħa dwar il-qatt, ċifri tal-NSO u rew żieda ta' 3.5% fl-ewwel fit-tieni anzi kwart ta' din is-sena mqabbel mas-sena l-oħra. X'se jsir biex dan il-momentum ikompli? U kbir għadu ġej u x'kif ngħidu, jiġifieri naħseb illi fadlilna ħafna u ħafna xogħol u ġid x'inġibu l-familji Maltin u Għawċin li rridu noqogħdu attenti iktar u li dal-budget ħajku qed jikkejter huwa li l-ġid jasal għand aktar nies li jitqassam dejjem aktar u aħjar li setturi bħal pensjonanti. Dil-ġimgħa kelli diskursata ħelwa ħafna ma' pensjonant għalli jien jiddispjaċini li m'għandix it-tfal issa għalli missa jiena u l-mara x'jaħnetlu għaliex għalli nieħu tal-first time buyers tal-child care b'xejn, nieħu l-in-work benefit għalli ma nieħux hemm minn dan għalli Prim Ministru ħseb fina bħala anzjani għaliex il-żieda fil-pensjoni tas-sena l-oħra jiena x'minix fl-inqas pensjoni ma laqtitnix. Għandu punt, għandu raġun. U aħna sena wara l-oħra qegħdin nippruvaw iwessaw dan iċ-ċirku ta' ġid biex jilħaq aktar nies, biex jilħaq issa wkoll irid jilħaq faxxieħor ta' pensjonanti, faxxieħor ta' persuni illi għandhom aktar bżonn, faxxieħor ta' persuni b'diżabilità, pereżempju, illi għandhom ċertu bżonnijiet partikolari ħafna. Prim Ministru, grazzi. Dorna dawra il-ġimgħa sew se nagħmlu l-istess, il-ġimgħa dieħla b'aktar diskussjoni fuq il-programm One Week. Żuru dejjem is-sit one.com.mt sabiex ikollkom l-aħbar mill-ewwel. One Week jixtieq jirringrazzja lil Gigame Hairdressing Academy,
Dainty Clothing and Footwear, Dermacol għal makeup,